Fil-leġislatura li għadha kif intemmet, Gvern Nazzjonalista baqa' jkaxkar saqajh fuq l-introduzzjoni tal-Whistleblowers Act li kienet ippreżentata biss fl-ewwel qari quddiem il-Parlament. Kif ukoll baqa' ma daħħalx liġi li tneħħi l-preskrizzjoni fuq il-politiċi, żewġ għodod kruċjali fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni. Minkejja dan kollu iżda l-Ministru Chris Sajt qal li l-Partit Nazzjonalista jiġġieled il-korruzzjoni kull ħin u kull mument. Ġlieda tagħna kontra l-korruzzjoni nibqgħu nagħmluha kull ħin u kull mument. Sajt qal li bil-Partit Nazzjonalista fil-Gvern int min int kbir kemm int kbir ixini l-pożizzjoni tiegħek se jittieħdu passi kontra tiegħek. Fid-dinja il-bniedem jibqa' bniedem. U jkun hemm min jiżbalja, jew ikun hemm min jista' jiżbalja. Id-differenza bejn iż-żewġ partiti li min jiżbalja jiġi investigat, jekk ikun hemm ir-riżultat li prima faċe hemm każ jittieħdu l-passi fil-qorti u int min int kbir kemm inti kbir. Ixini l-pożizzjoni tiegħek jittieħdu il-passi kontra tiegħek. Fuq kollox iżda meta kien qed jitkellem dwar l-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt fl-Ena Malta, spikkaw id-dikjarazzjonijiet kontradittorji li għamel f'tem ta' ftit minuti Chris Sajt dwar l-aġir tal-Partit Nazzjonalista quddiem skandli bħal dawn. Fuq il-qasam tal-korruzzjoni. Fuq il-qasam tal-korruzzjoni, id-differenza bejn iż-żewġ partiti hija wkoll li f'kull każ fejn kien hemm liġ kien allegazzjoni aħna tajna lill-awtoritajiet kompetenti biex jinvestigaw. Xinkun legalistiku, però wieħed irid japprezza li inti kollok każijiet differenti. Ġifieri altru għandek liġ kemm prova u altru għandek suspett, issa jiena f'dal każ id-dettalji ma nafhomx, ma dħalx fihom u mhux se nidħol fihom. Fil-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Sajt wiegħed li wara li fl-aħħar 5 snin il-Gvern ħoloq 20,000 impjieg ġdid, fil-5 snin li ġejjin se jinħolqu 25,000 impjieg ieħor. Iżda meta mistoqsijiet kemm inħolqu impjiegi fil-proġett ta' Smart City li kellu joħloq aktar minn 7,000 impjieg ġdid, il-proġett tal-White Rocks li kellu joħloq 800 impjieg u l-investiment tal-Aviation Cosmetics li kellu jwassal għal ħolqien ta' 80 impjieg ieħor ma kienx jaf iwieġeb. Se kemm inħolqu impjiegi f'dawn l-aħħar 5 snin fi Smart City, fil-White Rocks u fil-kumpanija Aviation Cosmetics li kien ħabbar il-Prim Ministru jekk ma jimpurtax ċifri u figuri. Huwa proġett works in progress. Iva, hemm proġetti oħra li għadhom għaddejjin, hemm proġetti oħra li għadhom jiħmew, ikun hemm proġetti li tippjanhom u ma jirnexxux. Sa dan it-tant spikka l-mod kif il-kandidat nazzjonalista Gejtu Vella iġġustifika d-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi meta fil-Parlament kien qal li kien se jivvota bil-qalb kontra mozzjoni tal-Oppożizzjoni biex jitraħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. M'għandix dubju li l-Prim Ministru meta qal qed nivvota bil-qalb kien qed ifisser b'responsabbiltà u b'serenità. Ir-riżultat ta' dik id-deċiżjoni hu li f'pajjiżna ħloqna jew inħolqu 20,000 post tax-xogħol ġdid u proteġa 5,000 post tax-xogħol. U allura id-deċiżjoni ta' dakinhar kienet waħda għaqlija u fl-aħjar interess tal-pajjiż.